Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm jirringrazzja lil Pemix, distributuri ta' Babylino u Apta mill-Pronutra, Cowan Gate, Nursery Direct, distributuri ta' Kem, Leclerc Baby u Ital Baby. Wara nofsinhar tajjeb nilqakom għall-programm Dak li Jott. Illum ħankunu qed niddiskutu bħalma nagħmlu dejjem tagħmlu ħanisru daqsxejn iktar fid-dettall fit-trobbija ma' Tiziana li kienet tkun magħna ġeġġiet magħna illum iktar tard għandna l-Olivia Gallia Sejkel li hija mami ta' ispirazzjoni kbira u ħatajdilna l-istorja tagħha u tat-tifel tagħha tal-kjodba li qed jikteb hija taħt l-ispettru tal-awtiżmu. Jiktar jikber u qed isir awtur tal-ġenna ma tkun qed tgħidilna fuq il-ktieb ukoll li ħareġ issa u issa nitkellmu fuq suġġett illi iddur fejn iddur jiena qed niltaqa' miegħu jiena l-min jaf dejjem nippromovi kodba u dejjem nipprova kemm nista' nippromovi coping skills u affarijiet biex aħna ngħixu ħajja aħjar. Is-saħħa mentali, is-saħħa fiżika, dawk huma l-affarijiet li iktar l-hu pjaċir nippromovi u indur fejn indur u naqra x'naqra dejjem qed jidħol is-social media u l-screen time. U għalhekk nieħu pjaċir ħafna li jiena qatt magħna Kane Side Manager għall-Komunikazzjoni Fondazzjoni Lop Responsabbli kif inti. Ninsab tajjeb, nsellimlek Lea u nsellem lit-tim kollha. Grazzi ħafna vera Kane ta' indur fejn indur u naqra x'naqra b'xi mod jew ieħor dal-screen time tant ħadilna minn ħajjitna u sar xi ħaġa importanti kbira li kullimkien ikun hemm referenza għalih. Ekku l-terminoloġija moderna llum il-ġurnata importanti li nkunu marfin dwarha wkoll, speċjalment jekk nkunu ġenituri. Jiġifieri llum il-ġurnata tfal tagħna din jitrawmu, jitrabbew fid-dinja tat-teknoloġika, jafu jużawha ħafna aktar minnha. U rridu nqogħdu kemm xejn attenti narfu sew din id-dinja m'iniex ngħidlek nkunu esperti ta' imma anke ċertu terminoloġiji nkunu nafu x'ifissru. Screen time, l-attività kollha quddiem screen, jekk ikun television, jekk ikun oġġett teknoloġiku, telefon ċellulari, dak jitqies bħala screen time. Il-ħin kollu li aħna nqattaw qudiemu. Jista' jkun għall-edukazzjoni, jista' jkun għad-divertiment. Issa tfal tagħna normalment meta nitkellmu screen time jiġina f'moħħna l-lob virtwali, il-console gaming. U fuq hekk ħankunu qed nitkellmu llum. Yes. U l-ewwel ħaġa li normalment ġenitur jgħidlek kemm qed iqatta' ħin jilgħab il-console, jilgħab din il-logħba partikolari, t-tifel tiegħi għandi għalfejn ninkwieta, m'għandix għalfejn ninkwieta. Kemm suppost nqattaw sigħat. Dawn huma kollha mistoqsijiet validi, normali li ġenitur jitħasseb ftit, speċjalment jekk it-tifel jew it-tifla tiegħu jkunu qegħdin joqorbu l-eċċessività, jiġifieri sigħat twal quddiem l-iskrin li sfortunatament ovvjament dik l-attività tibda tieħu post attivitajiet ħafna aktar importanti. Fil-fatt, dejjem importanti li nsemmuha li il-medja soċjali, is-sajts u hekk jistgħu jintużaw għal affarijiet tajbin. Jien nitgħallem ħafna, it-tfal tiegħi jitgħallmu wkoll u jużaw screen time u jien għandi l-istess concern, imma aħna qatt ma ngħidu isma' kollox negattiv, imma hekk ikolli nistqar li qegħdin hawnhekk anke biex aħna nkunu daqsxejn iktar konxi u dil-ġimgħa bdejt nitgħallem fuq xi ħaġa u inti tista' tikkoreġini iktar u anke għax tħanna l suġġett jiġri tidħol bl-eżatt. Dimnit li aħna għandna l-mobile ġol-but, inti dejjem qisek għandek slot machine. Iġifieri illi inti
f'moħħok għandek li kif toħroġ il-mobile juħassib notification, juħassib xi ħaġa li toġbok, juħassib xi ħaġa li ma toġbokx, allura għandek dak id-dopamin jgħidulu. Il-ħin kollu kontinwu issa dak qed itellifna milli nieħdu pjaċir kif konna qabel b'affarijiet sempliċi li id-dopamin shot tiġi iktar slow, bħal mixja, bħal. Allura, jien hu biex nsemmihom, hu biex nitgħallem dwarhom daw, għaliex iġibu konċja, għax jien vera bdejt ngħid kif bdejt naqra daw, bdejt ngħid vera, laqas sabar pereżempju inkun qed nistenna fi queue mill-ewwel li mmorru noħorġu l-mobile jew f'moħħok tajt jara kemm li ma nuża l-mobile, issa ħaniekel mela ħalli noqgħod nuża l-mobile. Iġib xi mod. L-addiction tieħu lilna wkoll. Ekku, ara, clear number one, il-teknoloġija mhux bħal qabel kienet xi ħaġa tista' tgħid esterna minna, allura l-ewwel nissoċjalizzaw u mbagħad jekk jibqalna ħin nużaw l-oġġett teknoloġiku. Illum tista' tgħid it-teknoloġija saret parti minna. Jiġifieri kif qed tgħid inti kull fejn immorru bil-mobile fil-but, qabel le. Qabel laqas kien joqgħod fil-but. Jekk tinsih. Jaqbdek panic. Yes. Tant tħallatna u jiena indur fuq l-adult indur fuq il-ġenitur. Għaliex, għax irridu noqogħdu attenti kif it-tfal tagħna qegħdin jitrawmu f'din id-dinja teknoloġika. U kif ħanamlu? Li hu tajjeb għandna ngħidulu tajjeb, jiġifieri lob virtwali, social media, screen time, għandu l-pożittiv tiegħu. Jiġifieri llum il-ġurnata hemm lob ta' edukazzjoni, hemm bil-virtual reality hemm lob anke tħaddem il-fiżiċilità tiegħek. U kważi tkun tagħmel sport virtwali. U hemmhekk għandek il-pożittiv. Imma jekk it-tfal tagħna anke aħna għax irrid ngħidha mhux it-tfal tagħna biss jilagħbu lob virtwali, imma iż-żgħażagħ l-adulti u anke l-anzjani llum il-ġurnata. Jekk noqorbu u naqbżu l-limitu tal-eċċessività, jiġifieri ejja neħdu l-edukazzjoni. L-edukazzjoni jekk tistudja ammont ta' ħin mod, jekk inti tesaġera, tiffissa u taqbes l-eċċessività fl-edukazzjoni wkoll. Ħażin ukoll, proset. L-istess fix-xogħol, ħażin ukoll, ġifieri jridu nsibu ħin għall-familja tagħna wkoll, imma normalment impoġġu l-spotlight fuq id-divertiment. Jiġifieri jekk naqbżu sigħat twal nilagħbu lob virtwali u scroll on our social media, hemmhekk tibda jinħolqu l-problemi. Kif ġenitur jinduna? Prestazzjoni akkademika l-ewwel ħaġa. Normalment ġenitur jgħidlek xorta baqa' sejjer tajjeb l-iskola mod. Imma jekk tibdew tinnotaw li l-grades fl-iskola qegħdin jonqsu meta qabel kienu tajjeb ħafna sinjal li hemmhekk it-tifel għaddej xi ħaġa. Mhux il-prestazzjoni akkademika biss, l-attenzjoni. Meta inti tkellmu t-tifel tiegħek, it-tifla tiegħek, qiegħda tkun attenta għal dak li qed tgħid inti jew moħħha fil-logħba, jew moħħha fis-social media, jew moħħa fil-laptop, fil-mobile. Dik oħra. Dik you have to take into consideration ukoll illi kif qed tiġi kif naqbad ngħid, kif qed jippostjaw, pereżempju jien neħdu TikTok. Diġà konna qed immorru għal filmati ta' 3 sekondi, ftit sekondi għaliex l-attention span tagħna qed tiġi għar, issa qed tiġi għar minn hekk, issa ma nafx x'ittendunaw. Imma il-filmati qed jiġu maqsuma fit-tnej. Jiġifieri ara kemm qed jiena tgħidli x'seda ma ħassolvi l-problema, le minn xi tinsolvi l-problema, jiena saftit ilu kont indunajt illi kienet joħodli ħafna ħin, u mbagħad inti jekk tasar il-ħin għax inti dik kulħadd jagħmilha kien. Ġifieri jien aħna qed insemmu tfal, però fil-verità jien xorta nemmen li aħna rridu nibdew għax it-tfal jaraw lilna u nagħmlu bħalna. Inti mingħajr ma tidħol u tibda tiskrolja tgħaddi nofsija
U tgħid. Askun taf. U tgħid ħadd minna, issa jekk tieħu affarijiet ikun hemm affarijiet li nitgħallem jien vera nieħu pjaċir nissejvjhom mbagħad taf kif, imma ħafna mill-drabi. U di tal-tension qed tinkwetana ħafna issa li anke tjaqsmu l-iskrin. Jien ninduna li ħadmet fuqi, għax kważi issa laqqas sabar nara film għandi, waqt li nara film irid infittex kemm għandu żmien l-attur, il-minnu miżewweġ, kemm għandu żmien it-tfal. Għax m'għandix sabar nagħmel waħda. U ma rridix dik, jien nixtieq nerġa' niġi nieħu pjaċir biex janħalli l-mobile warajja mhux minn għalija li ħatiqa fid-dinja għax ħallejt il-mobile warajja. Ara Claire, irridu nagħlmu l-itfal tagħna jistennew. Eżatt. Jieħdu paċenzja, dik il-famuża kelma paċenzja llum il-ġurnata spiċċat. Illum kif qed tgħid inti instant gratification, irrid dik irrid noħodha f'inqas minn siegħa. Irrid infittex fuq xi ħaġa, irrid insiba u irrid l-informazzjoni f'inqas minn siegħa. Qabel konna mmorru l-librerija. Tfittex għall-informazzjoni tiskenja, twaħħel bil-gloj. Illum il-ġurnata liha. Imma rridu nadattaw. Nerġa' ngħid, noqogħdu attenti għan-negattiv imma ngawdu l-pożittiv tat-teknoloġija. Wow, pożittiv. Imma għaliex aħna dejjem nippruvaw. Għandi żewġ punti li nixtieq tikkorreġini dwarhom. Jien dejjem nipprova kemm nista' ngħid isma' għandi din l-għodda mela ħa nipprova nuża. U meta nitgħallem xi ħaġa hekk sinifikattiva nkun nixtieq naqsamha. Waħda minnhom hija news kif qed jaħdem fuqna. Jekk inti ara diġà kont nisma' podcast ta' wieħed vera bravu, Mo Gawdat u vera qal. Għalina qal qabel kont naqra news u nittaqqal bin-news u ġieli qabel ma mmur norqod noqgħod naqra news. Għalissa m'għandix nagħmilha għal għandi klip ta' Michael McIntyre għax fissat fuqu, qalu qabel ma norqod dejjem nara 3 minuti għal differenza. Min jum taqla bin-news tad-diżastri kollha tad-dinja jew mort da, dik tagħmel differenza u responsabiltajja tagħna. Għax inti titfa' load kbira aktar fuq dik u waħda naqribsa imma kienet il-verità kont qed naqra dan il-ktieb How to Get Rid of Your Mobile. U kien hemm wieħed insomma li kien wieħed mill-founders ta' Facebook u hekk u biex jara kif huma biex jispjega kif huma jaħdmu and how much they want us to be addicted to social media. Għal jitla fuq metro jew fuq bass u ħares lej kulħadd fuq il-tfal kbar. Għal issa naħħi il-mobile minn idejhom u maġinhom b'sigarett jew b'siringa. Yes. Jiġifieri as harsh as it may sound, kif rajta mamma mija vera. Tħitzju. Le, dik ir-realtà, Claire, imma aħna bħala ġenituri kif nistgħu naddattaw għal din ir-realtà. Ħafna jgħidulek, mor qalaw lit-tifel tiegħi minn fuq Proset, naf kemm tisma' inti. Irridu qisek, Claire, tilab daqsxejn tal-logħba. Kemm jista' jkun, pereżempju, noqogħdu attenti li t-tfal tagħna jieħdu l-irqad kollu neċessarju. Illum il-ġurnata tant taqattaw ħin fuq it-tablet, speċjalment fil-kmamar bil-bib magħluq, irridu noqogħdu attenti. Ħafna jgħidulek pereżempju biex telimina background television. Biex kemm jista' jkun ma tinstallax televiżjonijiet fil-kmamar ta' tfal li jkunu minorenni taħt ċertu età. Biex taqsix ħaġa diffiċli dik biex tagħmilha. Kif għandna regola fil-living. Pereżempju, tistipula daqsxejn ta' liġi żgħira li sija qabel l-irqad ma tużax it-tablet, ma tużax il-mobile, ma tużax il-laptop. Jekk it-tifel jew it-tifla tiegħek jirnexxielha ġimgħa sħiħa, sija qabel torqod, ma tużax il-mobile. Isma' jekk għandek tifel jilgħab il-futbol, isma' a reward scheme. Inti tixxilu ballun jew gear tat-tim favorit tiegħu. Tgħin magħhom. Fiżiku għax huma jridu. Dik importanti ħafna, Claire. Irridu nqattaw il-ħin mat-tfal tagħna. Il-ħajja maġna, x-xogħol, id-delizzji tagħna u normalment kif naslu d-dar biex joqgħdu kwieti. Intuhom it-tablet. Intuhom it-tablet. Jekk ħanatuhom it-tablet, tajjeb ukoll li ninvolvu ruħna magħhom u naraw it-tablet magħhom. Number 1 biex nkunu nafu x'qegħdin jaraw. U number 2 anke huma it-tfal jgħidu wara il-papa, il-mamma qiegħda tinteressa ruħha f'dak li qed nagħmel jiena u mhux inħalluhom waħedhom fuq il-mejda
Tajjeb ħafna. Dawn huma pointers ċkejknin li tajjeb l-ġenituri jkunu jafuhom. Proset. Thank you ħafna. Grazzi lilek, Interessanti dejjem. Jiena dejjem ngħidulkom illi intom tistgħu issibu l-għajnuna jekk taħsbu illi tfal tagħkom qed jużaw qed ikunu too much qed inaqsu mill-ħajja kif suppost għaliex huma addicted għal dawn l-affarijiet tajjeb illi jsibu l-għajnuna. Proset ħafna. Grazzi lilek. Waqfa żgħira u nkomplu b'aktar misina magħna. Din ir-rokna miġġuba lilek grazzi għall Fondazzjoni Lob Responsabbli.